L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-Verità Kristu, eżis telespettaturi nilqakom għal dan il-programm Il-Verità fuq F Living Channel. Kif intom nispera li tinsabu tajbin u jekk intom tinsabu mtaqla, nispera li dal-programm se jollikom il-fuq. Kif irrid il-mulej, għax hekk irrid jagħmel il-mulej. Taf xi tridu tagħmlu? Tittamaw fih. Dak huwa s-sabiħ din ir-relazzjoni mal-mulej. Xi ġmiel. U jekk ma tkomx din ir-relazzjoni għadkom ma tafux qegħdin titilfu. Xi ġmiel u xferħ, anke tkunu mdejqin. Ma nafx jekk ma tistgħux tifhmuha dil ħaġa, imma tridu tesperjenzaw lil Ġesu biex tifhmuni. Min jesperjenza l-Ġesu jaf x'qiegħda ngħid. Min iġbela għalkemm għad-dinja aħna nidru boloħ, imma ma jimpurtax. L-aqwa li għall-mulej nidru f'sensina. Jekk inti ma tiflaħx, jekk inti miġuħ, jekk għandek qalbek sewda, jekk għaddej b'xi problemi jew għaddejja b'xi problemi, ħaġa waħda tistgħu tagħmlu, għatuhom kollha lil-mulej. U għalhekk ħadak is-swat għall-mart, għad-dwejjaq, jaħsra tuhomlu. U tolbuh biex imexxikom hu, biex jurikom it-triq xi tridu tagħmlu. Jekk intom ma tifilħux, tuħ daħlu ġieħ. Tulu u emnu li se jfejjaqkom. Imma tridu temmnu. Infakkarkom li għandi l-paġna fuq Facebook, Il-Verità, tistgħu tibatuli hemmhekk tikkummentaw jew tistaqsuni fuq il-paġna jew anke private message. Tistaw tibatuli wkoll għadkom ma tafux kemm nieħu pjaċir nisma' minn għandkom. Ikolli ħafna jien anke private messages li itellawni l-fuq. Min jibat li jkunu qed jużakom il-mulej għalija. Għax biex tagħmel programm bħal dawn mhuwiex ċajta. Li sservi l-mulej mhuwiex ċajta, imma huwa ta' pjaċir għalija. U wkoll qed intella dawn il-programmi fuq YouTube. Tistaw taraw li ma program li tridu ikun hemm l-informazzjoni, tkunu tafu fuq xi xinu l-programm u itfaw, u skont il-problema jew skont xi jkollkom. Qegħdin hemm għalikom dawn il-programmi. Mela, tinsewx il-Bibbja ħdejkom u ħanaqralkom dan is-salm verament sabiħ qabel ma ngħaddi għall-filmat li għandi. Dan huwa Salm 40. U jiena bl-isfarqiet, ma nafx intom x'taraw, iva taraw naqra għax jibda wisq sabiħ. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema lajta tiegħi. Wow! Jinżel ħdejja. Min bir waħxi tellani. Min qalb il-ħama u t-tajn. Fuq il-blat ed li riġlejja, għaxu il-blata, u ħadd iktar. U saħħaħ li l-mixi tiegħi. Ed li fuq fommi għanja ġdida, fil-vera sens ta' għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna.
ħafna jaraw jimtlew bil-biża tiegħu u jittamaw fil-mulej. Ħin il-bniedem li l-qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu u ma jmurx mal-gburin motija għal-gideb blaqat l-emejjel tiegħek mulej Alla tiegħi. Tal-għaġeb il-ħsibiet tiegħek għalina. Wow. Ħadd ma jħabbata miegħek. Amen. Irrid inxandarhom u fuqhom nitkellem. Iżda huma ħafna biex insemmihom. Vera ta' mnallanna dal-programm. Int ma tittaxxaqx b'sakrifiċċji u offerti imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jienet hawn ġej jew ġejja. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Ma ħbejx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek. Jien ħabbarthom u nibqa' nħabbarhom ta'. Praise God. Ma ħbejx it-tjieba l-fedeltà tiegħek lil ġema kbira. Int mulej, la ċaħadnix mill-ħnina tiegħek. It-tjieba l-fedeltà tiegħek iħarsuni għal dejjem. Għax għalquni minn kull naħa ħsarat li ma jaddux. Ħakmuni ħtijieti u ma nistax nara. U maktar mix-xar ta' rasi għandi qalbi maqtuwa. Ħajjoġbok mulej teħlisni, mulej fittexejni. Ħajjistħu u jinfixlu l-kol flimkien dawk li jfittxu jneħħu li ħajti. Ħajjerġgħu lura mħawda dawk li jifirħu bit-tneni tiegħi. Jitbelħu bil-mistħija tagħhom dawk li jiddieħqu bija. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Imma jien f'qajjar u msejken għal dil-sidi jaħseb fija. Inti l-għajnuna u l-ħelsin tiegħi. Id-dumx matejni Alla tiegħi. Dan kien Salm 40. Dan, wow, anka jiena u naqraħ. Aqrawhom daw is-salmi ħalli jgħinukom fil-mixja tagħkom għalant il-mulej. Titbedux minnu. Żommu l-Bibbja hemm ħdejn il-komodina, fuq il-komodina. Ħalli tiftħuha. Għadkom ma tafux, ix-xitan kemm iżommilkom idejkom milli ma tiftħux. Tibżawx mill-mulej li fis-sens li tibżawx minnu għal tkunu għamiltu x'għamiltu. Morru għandu. B'qalbkom mimlija, għaxu jeħliskom. Għandu ħniena, araw dan il-filmat ta' testimonjanza ta' mara li minn xkunita kienet abbużata minn missiera, minn ħabib familta, umbat minn ta' madwara li daħlet fil-witchcraft, daħlet fl-okkult biex jkollha kontroll fuqhom. Għax-xebet ħaddieħor ikollha l-kontroll. Imma raw x'ġara. Araw dan il-filmat. They had put a name on me called Black Widow. The Black Widow actually lures her mate, and actually after she is done with her mating, then she kills him. She destroys him. And that's exactly what I was doing. Merari Rodriguez grew up in a broken home. Her father left the family when she was 6, and her mother had to work several jobs, leaving her in the care of a babysitter. She was married to a police officer, and the words he would use were very controlling. I remember him putting such fear in me
And I felt like I belonged to him is pretty much the message he was telling me. And I felt like then it was my fault. And the hatred for myself began to build. The sexual abuse continued for a year before Merari's mother noticed a change in her daughter's behavior and intervened. But when Merari was 11, it happened again. This time, it was a friend of the family. He was confronted, and I was brought in to the confrontation. And he opened the Bible, and he put his hand on the Bible, and he swore. And I just remember looking at the Bible, and I just remember making the choice. God does not exist. And I decided I will never in my life want to hear God, the name of God, or anything about God ever. Merari became rebellious, drinking, smoking pot, and skipping school. She endured a series of abusive relationships and had 3 children while still a teenager. I felt like I became a label. I felt like I had written all over myself. I'm fatherless, I'm alone, and I have no protection, so come and hurt me, use me, abuse me, because it just continued to happen everywhere I went. When she was 18, Merari felt she had found the answer to her problems when she was introduced to witchcraft and the goth subculture. They seemed so together, and they kept always talking about power and how you can have power now to control someone else. And all my life I was controlled, and now I wanted to control. She was baptized as a witch and given a special name. She began to cast spells to control those around her. Just had this spirit of promiscuity and sensual over me that I could have anyone that I wanted. And I didn't want anything with them. I just wanted to control them. I felt like I can now, protect myself. I felt like I can protect myself now from men like that and from anyone else that would hurt me. Merari continued to advance in the occult, but when the other witches wanted to initiate her children, she decided to break away. She moved out of town to make a fresh start. She thought she had left it all behind, but one night at home, she had a terrifying vision. I see this beast just standing in my yard, and it was a form of a lion, but he was awful looking. And I looked, and he opens his mouth, and I noticed someone is in his mouth. And so I yell out, "Oh my God, help, he's got someone in his mouth." And when he turned the person right before he's gonna swallow, I looked, and I saw it was me. And I saw myself, and he began to squeeze, and I can hear my bones cracking, and I can hear myself gasping for air. And suddenly, right before, I can see blood just gush out of my mouth. And all I could do was, and I hear a voice. And he said, "Merari, I've been calling you for a long time. If you don't come to me now, he's going to kill you." And he said it one more time. But this time he said, "Daughter." And all I remember was just falling on my face and just saying, "God." And I remember saying, "Lord," and I don't know why. I've never used that expression in my whole life. And I said, "Lord, please don't let me die. I receive you. I don't know you. And I'm sorry. But thank you for showing me where I was." And I just woke up, and my body, my spirit hit my body, and I knew that I just had the most incredible encounter with my Creator, and that He called me daughter. He was my Father. He was my Father. I never heard a man say daughter. Merari surrendered her life to Christ that night. I felt like
different. I just felt clean. I felt something I've never in my life. God just came for me. And when I learned some of the scriptures, I knew that He left the 99 for me. I was that one, and just amazing. But I knew I was different. I felt renewed. I felt free. With the help of a friend, Murari found a church and was baptized a Christian. She renounced her past involvement in the occult and has traveled overseas to share the good news of Jesus Christ. Her children are now grown, and she is married and mentors young women like herself, pointing them to the Savior who has taught her how to trust. I have no control. It's amazing how I had to relent everything. He allowed me for a little while to have control, and so He can teach me what was the difference. And so I learned, and He taught me little by little how to be a daughter, how to surrender, how to listen, how to discern. It's just amazing how He's so patient, because He allowed me to go through the process and help me through my own deliverance. I learned that God was my true Father, and there's no one that can replace Him. And He fulfilled me. Anka lili mela. Arġajt raj dan il-filmat ma'kom u l-istess raġa ħariġ li dmuħ. Għadkom ma tafux ġimil li tkun bint jew ibn Alla. Imma rridu nitwildu mill-ġdid biex nkunu tiegħu. Irridu naċċettawh bħala s-Sit u s-Salvatur tiegħu. Ġmiel. Qabel ma ngħaddu għar-riklami nixtieq illaqgħakom mal-mistieden tiegħi. Għandna ftit żewġ minuti. U dan huwa hija fil-mulej Simon Xkembri nilqgħu għal dan il-programm. Thank you. Naf li ma kienx faċli għax mhux ħaġa faċli tiġi u xandar il-Kristu lill-erba' tirjieħ għax hekk qabbadna. Imma min jaf kemm hu gburi. Le mhux nispera ekku. Għax hu batna u aħna qegħdin nobduh. Hawnhekk iridek tħossok komdu. Mela qabel riklami Simon ġie biex jagħti t-testimonjanza tiegħu u juri kif sabu l-mulej. X'kien u x'inhu issa. Il-passat. Kemm ngħidu naqra xi ħaġa, naqra dwarek. Il-familja tiegħek, hekk għandek xħutek, kif trabbejt. Jiena trabbejt ġo familja tajba, bil-mulwej birikni b'ġenituri li għal-grazzja tal-la rabbewni tajjeb, ħuti għandi 2, hija uħti, jiena l-kbir. Palissa naħdem ġo bank fil-Departiment tal-Project Management u il-mulej għaddieni minn proċess li meta tħares lura tgħid xejn ma jkun ġara xejn fil-ħajja tiegħek u li għandi x'ngħid illum taraħ jagħmel sens meta tħares blura mhux. Mela ħalli nħarsu blura wara dawn ir-riklami. Il-verità tibqa' il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi.
Mela kif diġa għedtilkom fl-ewwel parti u diġa laqajtkom għal-mistiden tiegħi hija fil-mulej Simon sa jgħidilna it-testimonjanza tiegħu. Nibdew! Nibdew. Mela jiena sa jisu 28 sena fis-sajf ta' 2016 kont niedem li kont lift il-fidi. Kont ma nemminx walla. U mhux biss ma nemminx jiena, jien kont ngħid lin-nies biex ma jemmnux. Kont wieħed minn dawk li ma kienx kuntent li ma jemminxu. Kont nipprova ntellef il-fidi lin-nies, kont għamel żmien bejn 21 u 28. Kont wieħed minn dawk li nitħaq min jemmen. U fis-sajf ta' 2016 beda il-proċess biex il-mulej jagħtini kalima kbira. Persegwitom ukoll jiġifieri. Mhux persekuzzjoni kattiva. Imma kattiva ma titħabihom. Taddihom biż-żmien. Iktar kattiva li bniedem li jkun jemmen tipprova telfu l-fidi kważi aħjar ittieħdaq ta' xi ħaġa milli tipprova toħodlu l-fidi. U insomma jien kont wieħed minn dawn li nagħmel hekk. Apparti li kont nidaj ħafna, kont nidaj da kbiri jiena ġifieri, kont ukoll nipprova nikkonvinċi n-nies li Alla ma jeżistix u jitolbu għal xejn u insomma daw kienu xi ftit mill-affarijiet iżjena li kont nagħmel jiena għal ħafna żmien f'ħajti. Konti dajballa wkoll jiġifieri. La volja ma kontx temmen bih. To my shame kont nidaj da kbir li mhux ta' qudiem in-nies. U da sajf ta' 2016. U xogħolok huwa ġifieri inti fl-istess ħin kellek studju, ġifieri studjajt għandek ġifieri. Kont naħdem wara l-università. Ġifieri mort l-università, ġifieri u gradwajt, ġifieri. U fiex igradwajt? Fl-accounting. Okay. Fl-accounting. Insomma, u meta bella kollox fis-sajf ta' 2016, jiena kont bdejt noħroġ ma' persuna li b'xi mod jew ieħor kellha il-poter li taqra moħħ in-nies. U din kienet tagħmel li hekk u taqra li moħħi. U l-ewwel darba li għamlet tieli din il-ħaġa jisni apparti li nħasat. Kien xokk għalija, ma l-ewwel darba jisni ma tajtx kassat. Ma tagħmlet tieli darba oħra u jisni bdejt nibża minnha għax fin konna qegħdin flimkien fl-imwarrab qalt li speċi jiena rrid norqod miegħek, ma jekk ħanorqod miegħek ħanara ħafna. Għattilha x'jiġifieri ħatara ħafna. Qalt li naqrak u nara ħafna fuqek li tafhom inti biss. U jiena dak il-ħin speċi ma kontx naf x'ħanaqbad nagħmel għax kienet ħażda kbira u. Xi ħaġa tal-biża wkoll. Eżatt bdejt inwarrabha ma rridx lan niltaqa' magħha iktar u laqqas ikollix naqsam magħhax. Jien kelli niġi f'punt li wara snin ngħid li la jimpurtani minn Alla u laqqas mix-xitan. Jiena spiċċajt ġejt fil-viċin ma' persuna li di għandha poter. U moħħi ħa xokk mela jeżistu l-poteri, jien ilni ngħid li m'hemm xejn u mhux vera. Kombinazzjoni ma kontx nafsa tgħid dawn l-affarijiet jien issa qed nismagħhom. Ġifieri jiena qed insegwi t-testimonjanza tiegħek flimkien mat telespettaturi tagħna. U x'kombinazzjoni l-filmat kien qisu din min kienet ridet tagħmel il-kontroll u ridet tkun taf u daw il-poteri x-xitani tiegħhomna. Iva, dik il-ħaġa li dak kien parti mix-xokk li f'daqqa waħda tkun minn għalik kemm int intelligenti u kemm int bravu taf kollox u din taqralek moħħok. Wow. So dik kienet qata kbira li biex tinbidillek kif tħares li d-dinja l-world view tiegħek li fil-li m'hemm xejn u issa f'daqqa waħda mhux taħseb jew ma taħsibx. Qaltlek xi ħaġa wkoll ġifieri bekk ixxokkjatek jew sempliċement qaltlek li taqralek. Sinċerament kienet qalet xi affarijiet li ma kienux lucky guess, ma fl-istess xejn ma kienu xejn speċjali pereżempju ta' parsi tgħidlek il-futur jew hekk, ġast kienu affarijiet li tatni x'tifhem li vera għandha daw il-poteri. U
U minħabba fiha, speċi wara li ġrat li dil-ħaġa, dak iż-żmien jien kont qed nagħmel affarijiet ta' New Age, meditations u nipprova niftaħ iċ-chakras, mantras bil-headphones biex tidħol f'dil ispiritwalità differenti li ovvjament mbagħad indunajt x'kienet. So meta bdejt kemm nagħmel dawn l-affarijiet u noħroġ magħha niltaqa' magħha u tibda titkellem fuq l-enerġiji u fuq l-affarijiet, isni konċettiku, imma mbagħad meta letteralment tista' taqralek moħħok ma tibqax taċċajt il-ħaġa jew immaġinarja, tinduna li alright jien kelli żball mela hemm xi ħaġa u mill-lieder jiena qiegħed man-naħa l-ħażina. U insomma dik kienet qisha tista' tgħid l-ewwel daqqa ta' ħarta li tani l-mulej u kien ħaqni mhux waħda u sewwa milli li taħjeli. U wara li bqajt newden fuq għal il-ħaġa jiena moħħi beda jgħidli dik saħħara u jien iktar bdejt nippanikja għax ngħid mela f'daqqa waħda isħaħar vera għalfejn qed jgħidli hekk moħħi u bdejt nibża minnha letteralment il-persuna għax irrealizzajt li jien m'għandix biex nikkombatti. Mhix xi ħaġa li ipprovat tikkontrollani tajju hekk, però jien għandu ngħid li la bdejt tibża. Ma bdejx dawk il-feelings li kellek qabel li mhux hekk, il-bniedem jaf sa fejn jasal meta tiltaqa' ma' dak li huwa sopranaturali, ikollok iċċedi għax inti taf li fin-naturali rajt forsi b'saħħtek whatever, imma m'għandekx poter, hi kellha xi ħaġa. U insomma, u ħadd qata' u bdejt nara kif sa nevitaħħa di ma bqajtx inkellem għax ma rridx xi ħaġa li ma stajtx nifhimha ma fl-istess ħin naf li ma nistax niċħadha. Ma rridx ikolli x'naħsam magħha. U mbagħad iltqajt ma' persuna oħra u kombinazzjoni din għaddiet li kumment li tmur xi prayer meetings. U kif qalt li dal-kliem isni ħassejt xi ħaġa ġo fija bħal meta kont żgħir u kont nemmen dik li Alla jridek u inti qed tipprova taħrablu. Inti trabbejt familja ġifieri kattolika. Familja kattolika bħal ta' kulħadd Malta more or less. Le, ġifieri kont smajt b'Ġesu ġifieri. Le, jien kont nemmen ħafna meta kont żgħir kont nemmen ħafna, jiġifieri meta qalt li dal-kliem dil-persuna beda ġej lura. U jien mill-ewwel bdejt nipprova nirreżisti għax qed f'daqqa waħda mela l-ewwel din taqra li moħħi, issa ħanerġa' nibda nħoss li Alla jeżisti, li niċħad u ngħid li mhux vera u naħrab u nagħmel minn kollox biex ma nemminx. Issa f'daqqa waħda jisu qed nerġa' nħossu dal-feeling li kien ilni nipprova naħrab minnu. U insomma, bdejt nirreżisti. U fl-istess ħin il-bniedem biex jaħrab minn kollox jipprova jagħmel. U bdejt naqra l-websites tal-ateizmu li Alla mhux vera, ipprova t-talb għalhekk jaħdimx, u dal ħafna filosofija tad-dinja, ma li fl-istess ħin hija filosofija vojta. Għax meta Alla jaqbdek minn qalbek u qabel iċċedi ma jitlaqilekx, tiegħu ħatgħaddi m'għandekx ċans taħrab, tista' taqra tissiefer tagħmel x'tagħmel xorta ħatgħaddi ta' Alla. U ta' Alla dritt infatti. U insomma, għaxħobna ta' nil-intilfu. U meta speċi tibda tħoss dal-feeling, il-torment ġorasi beda jikber iktar għax ngħid da feeling li jaqbdek minn hawn ma jitilqekx u tibqa' tewden imma allura Alla vera, imma jekk Alla vera u jiena għax kont qed nagħmel. U tibda tgħid kif ħanaħrab. Ma iddur fejn iddur ma tistax taħrab. U insomma bdejt nipprova naqra dawn l-affarijiet, imma ma ħadmux. U mbagħad l-istess matul dan is-sajf, pereżempju ġew f'idejja testimonjanzi ta' xi jkun jiġri fl-Iraq. Pereżempju qrajt l-istorja ta' waħda soru li kienet tħarrab lill-iskjavi tal-ISIS, daw it-tfal u nisa Kristjani u Jażidi li jkunu serquhom biex joqogħdu jirrejpjawhom. Din is-soru kienet tħarrabhom u jien speċi din soru li bniedma reliġjuża li jien kont nitħaq bihom dawn in-nies. Din aħjar minni, għax jiena x'għamil tajjeb, di jissalva n-nies minn ħajja terribbli. U jiena qed l-uffiċċju, ninvesti fil-karriera tiegħi, l-flus għalija, eċetera, eċetera.
U din hija aħjar minni, din qed tagħmel differenza ta' vera fid-dinja jiena x'qed nagħmel. Badar baħra rajt storja oħra li kienu qabdu xi ftit tfal Kristjani daw tal-ISIS, ħadhom ġo fabbrika li tagħmel it-tqiq u bdew jgħidulhom jew tiċħat lil Ġesu jew nitfawk fil-magna ta' tqiq. U daw it-tfal żgħar bdew jirrifjutaw li jiġħdu l-Ġesu. U jien rajta din bnejt nikbi, sa tgħid raġel ta' 28 minn għaliħlu xi ħaġa beda jikbi, ħabiż li dmuħ u għedt ara kemm jiena ħażin, jiġifieri daw jiena l-Ġesu nidaj bih u nidaj. U daw it-tfal jirrifjutaw li jiġħduh. U naħseb minn dakinhar bdejt naħseb jista' jkun ma dajtx iktar jew daw it-tfal ma beżawx li jiġri. Le, eżatt li. Ħadd Hemmhekk tara li tirrealizza tgħid jien x'kont qed nagħmel bħajti, kemm jiena ħażin. U insomma at the same time jien xorta kont qed nipprova nirreżisti u ma rridx nemmen u nara kif ħanaħrab minnha imma kollu għal xejn. U insomma baddejt noħroġ ma' persuna oħra u bil-lejl xi nkun rieqed ħdejha. Nerġa' nibda newden fuq Alla jiena u ngħid imma what's wrong with me? Għandi dak li dejjem xtaqt. Sabiħa, ballerina u kollox. Għalxiex maħni fuq Alla jiena u ma nistax norqod u naħseb. Sabiħa ballerina x'inhi? Dit-tfajla li kont nagħmel magħha. Din li kienet. Le, din oħra iva. U bdejt. Bista di, alright. Okay. Insomma, kellek kollox. Bil-lejl. Li d-dinja trid. Imma xorta ma kellix paċi. Naħrab fejn naħrab nagħmel x'nagħmel, nipprova naljena xorta bil-lejl x'in tkun waħdek fil-kwiet. Qed taqa' fuq di. Dil-ħaġa, dan it-turment li. Kemm idum jiġri warajna. Sakemm iċċedi, ma tgħaddix tiegħek meta jridek tiegħu tgħaddi. U insomma, u din kienet barranija, ġifieri ma kienx ħaddum hawnhekk ħafna u telqet. U konna ftehmna li sa niltaqgħu Budapest. Insomma, jiena komplejt, nipprova naqra, u le, mhux vera, u le. U mbagħad qisu x'imbeda joqrob Novembru. Jiena kelli dil-ħaġa, dil-pressure komplet tikber, ma stajtx naljena, nkun ix-xogħol u ma nistax nikkonċentra. Fil-għaxija l-istess kif immur id-dar u wara l-ikel flok nagħmel whatever li jista' jagħmel. Taħseb fuq din il-ħaġa. Jew noħroġ jew immur nitrenja jew xi dejjem naqra u nipprova nifhem u nipprova naħrab. U naqra mill-Bibja u ngħid lemma u artikli fuq il-fidi u hekk bdejt il-Bibja wkoll. Biex nipprova naqra li mhux vera jew nipprova noħroġ minna l-ħaġa, imma ma rnexxilix dal-feeling ma rridx jitlaq, ma ċedix, kelli nċedi jiena mbagħad. U insomma mbagħad sifirt mort Budapest biex niltaqa' magħha lil din u. Dik kienet barranija ġifieri? All right. U ftit il-bogħod minn fejn konna krejna l-appartament hemm katedral kbir. U ma dal-katedral kien miktub bil-Latin jiena triq il-verità u l-ħajja. U oħra, speċi jien mort insiefer, ħarabtlu minn Malta minn għalija biex inkompli nagħmel li rrid jiena u nsiba qudiem wiċċi din li minn tant flettijiet li stajt nikri krejt wieħed ħdejn din qudiem wiċċi. So oħra. Ma nistax naħra. Taħalt oħra. U l-istess bdejna nkunu qegħdin ta' parsi nduru ma' Budapest, dit tittieħu ritratti u tagħmel l-affarijiet naqra fuq Alla u nipprova nara x'ħan nagħmel, ma nistax nikkonċentra. Kien perjodu diffiċli ta' jiġifieri, mhux ħanajdlek kienet faċli għax daqqa waħda. Sakemm iċċedi letteralment ma jkollokx paċi u insomma 4 ijiem jew 5 ijiem ma nafx kemm dawn Budapest u x'inġejt lura Malta. Wasal iż-żmien li ċedejt. Kont qiegħed fil-kamra, ma nafx ħan nagħmel u naqra fuq il-fidi u x'inhi l-verità u nfittex u hekk u. U sa dan it-tant relazzjoni ma' din ġifieri kont inkellem fuq l-internet imma mhux bl-Skype jew b'xi programm ieħor imma
kif tgħid ma kontx qiegħed fiha l-ħaġa Di kienet edha. qabel insib il-paċi jekk Alla jeżistix jew le, Ma u stajx x'ħan toqgħod. nagħmel jekk ikun jeżisti, ovvjament la jrid jeżisti mela tittimxi miegħu. Ma stajtx minna. naħrab minna l-ħaġa u f'Novembru jidhirli dal-feeling baqa jikber qed naqra fuq il-fidi u naqra fuq l-affarijiet u ċedejt. Għatlu salvani mulej, ċedejt u bdejt nikbi ħafna u ħassejt xi ħaġa hekk ġo qalbi u le waħdi kont le ma kontx. Praise God. kelli- Qegħdin taraw jaħsra. Kelli nċedi, insomma, ċedejt, ma stajtx naħrab iktar, jew ma nemminx iktar, nipprova nagħmel x'nagħmel, ma stajtx Taħrab minna. Emmint, Daqshekk. kif tgħid, isni mort lura fil-fidi tal-li kelli qabel jien kont nemmen falla ma bdejt naħrab u niċħat u nidaj u ngħix ħażin biex nipprova naħrab, imma ma rnexxilix naħrab u grazzi mulej li ma ħrabx. Meta nirrealizza kemm kont nidaj, pereżempju, ngħid dak l-affarijiet kollha unspeakable li kont ngħid. U xorta riedni ngħid meta speċi ċedejt lil mulej għamilt xi jumejn nikbi. Nkun ix-xogħol immur it-toilet u nkompli nikbi. Jumejn sħaħ nikbi. Ninħeles mill-affarijiet ħżiena u fl-istess ħin nindem ngħid wara tant affarijiet ħżiena xorta iħobbni Alla, xorta riedni Alla. U ara fiex kont qed ngħix jiena, nista' nidher qudiemu f'ħakkatajn u daqshekk ngħid issa x'ħad tagħmel ilek tgħid kontrih tipprova tellef il-fidi tan-nies u tidaj u affarijiet oħra u f'daqqa waħda issib ruħek qudiemu. Dak ix-xi ħadd li kien qallek biex tmur prayer meeting. Kont mort, jiġifieri kont. Le, di just kienet persuna li semmiet li. Hekk. Imma tagħtek. Imma xorta ikun wara. tingiża fil-fond tkun. Għax fil-fatt bditlek jisek li. Kienet dak il-feeling reġa' beda ġej u darb'oħra terġa' qabel ma sifirtu u ċedejt lil mulej, konti qed nara programm simili bħal tiegħek fuq stazzjoni ieħor u dan li kienet jitkellem kienet jaqra mill-Bibja u jgħid miskin hu min jitħaq bin-nies ta' Alla. U l-istess oħra ngħid il-laħwa mela l-affarijiet ħżiena kollha li tista' tagħmel jien kont nagħmelhom kollha kemm. Jiena dan li qed tgħid ma kontx naf bih. Qed niftakar ukoll fis-salm li qrajt illum. Ġifieri qed nitkellem spirit ara hi spiritu wieħed ta' ara xi ġimiel mela l-feature jaqbel bejn wieħed u ieħor. Inti għax jiena ili nafek imma ma nafx din it-testimonjanza tiegħek u bħalissa qiegħda mbelħa bħal miftuħ. Sorry waqaftek imma rid nesprimi il-kobor tal-mulej kemm hu kbir. Bekk inħalli fidejh jien. Jien qabel il-programm nitlob ħin ngħidlu qed li inti l-kliem u filli kon ħanaqra dak salmiħor jien u rajdan. Filli mbatta warajh u mbagħad rajdan dan naqra ġifieri ara l-mulej kemm hu kbir u ħanin u kemm iħobbna. Kompli hija. Insomma, u meta ċedejt, meta kont qed nikbi dal-jumejn nikbi, sirt bniedem ġdid, jiġifieri itwelid minn ġdid dak hu li inti jekk qabel kont tagħmel lista ta' affarijiet ħżiena, f'daqqa waħda mill-għada filgħodu u sħabi tax-xogħol mill-ewwel indunaw li inġdar għalek, kif. Ħanifqu hemm ħalli mbagħad anke nindunaw aħna x'ġara ħalli mhux san waqfek ħanaddu għar-riklami u nkomplu nisimgħu testimonjanza verament qawwija. Inkredibbli l-mulej kemm hu kbir. Glorja lilek mulej. Riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu.
L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tielet parti tal-programm Il-Verità fej qegħdin nisimgħu u naraw li l-ħija fil-mulej Sajmin it-testimonjanza tiegħu ta' kif sabu l-mulej. Xi ġmiel. U dan huwa Malti bħalna, mhux barrani għax jiena nkoll ġibtilkom barranin, kunu għafu li t-testimonjanzi u l-praise and worship l-aktar li jobot ix-xitan. Għax bit-testimonjanzi tagħna inkunu qegħdin nuru li inti li qed tarana ukoll għaddejja bejn wieħed u ieħor fl-istess ilma tagħna minnu hekk u minnu hekk. Imma xorta jekk niftħulu qalbu lil mulej jidħol mill-ewwel ta' ma jitlaqna qatt għax aħna t-tempju tiegħu. Irid infakkarkom li Alla ma jgħix xi ħaġa magħmula mill-bniedem. Alla huwa spiritu. U tant iħobbna li jrid jgħix ġo fina. Wow, inkompla x'marix nieħu mill-ħin tiegħek għax verament qed nieħu gost. Grazzi immens tal-li ġejt. Grazzi tal-li ħallejtni niġi. U l-mulejta, il-mulejda, gbatek hawn. Kompli. Sama kont qed ngħid fuq speċi kif tinbidel meta titwieled U mill-ġdid. inti tmur u tikpi u bdew jaraw dil-bidla fik. Dak il-bniedem l-antik xin ma tibqax l-istess, il-bidla tkun tidher min ikun jaf jekk. Midla tiġi F'daqqa waħda jinduna jgħidan kif filli jekk qegħdin ngħidu ċajt bla sens jew doppju sens, insomma kif jagħmlu kulħadd. Viva. F'daqqa waħda Qed joqgħod lura, qed ikun. mhux interessat. Kif daqqa waħda jekk is-soltu konna nitkellmu fuq dil-ħaġa issa jgħidlek kif ġara għalek, kif daqqa waħda inti dejjem tgħidilna kontra Alla pereżempju, issa isek Qed tinġibet qed lura. tgħidilna għax jiena ħaġa oħra li rrid ngħid jiena l-kliem kollu li forsi ma rnexxilix nibilgħu kollu. Dak kollu li kont ngħid kontra Alla kelli mmur nibilgħu. Ġifieri jiena jekk pereżempju xi ħadd pereżempju 7 snin ilu nkun qedlu u ħallik minn Alla mhux vera u jekk niltaqa' miegħu ngħidlu isma' tagħtix kasi jiena kelli żball kbir, Alla biddilni u dal-ħaġa li qed ngħid lilek più o meno kelma b'kelma ngħidha lin-nies lil ħbieb antiki u hekk. Mhux għax Alla ma ħafirlix ta' jiġifieri għax imbagħad fil-mamudija kollox maħfur, imma fl-istess ħin. Le, dak il-ħin stess, inti meta kpejt. Eżatt, maħfur, l-amment u emment il-Vangelu. Ma jiftakarx iktar id-nubit tiegħek lesta. Imma Il-mamudija dal-kliem- hija tifħil Mela. il-mulej biex turi lid-dinja u lix-xitan li issa ma dikx tax-xitan, issa sir ta' Kristu. Dik hija Ekku. l-mamudija. Insomma, Mela. dal-kliem jiena mhux kelli għamilt għax rittu għax ħassejt li l-kull minn tajtu eżempju ħażin. Issa rrid nara kif sa Issewwi dak li żbal dak li kissirt ta' posta, dak li kont nieħu pjaċir inkisser. Dak li kont nieħu pjaċir inkisser, issa rrid nara kif sa nsewwih jiena, ovvjament bil-qawwa bil-grazzja tal-Alla. tal-Ispirtu Santu, eżatt. Mhux jiena, imma kelli I had to make amends, issa tgħidli mhux faċli li tmur tibla dak kollu li tkun għadd imma Ma jtik il-kuraġġ tal-mulej. il-paroli żejjed irridu nagħtu kont tiegħu Iva, fl-aħħar mill-aħħar, eżatt. so jiena kelli mmur nara kif sa insewwel sara li kont għamilt u li kont nieħu pjaċir nagħmel għax dik l-ar li mhux tgħid bi żball, ma kienx żball, kien ta' apposta.
kont tieħu pjaċir ta' Tifimni ħażin ta' mhux xi pjaċir. Le, Ma na. kienet xi ħaġa li Dak kont xitan, no, nagħmelha hekk rrid. b'determinazzjoni li ngħid ma nemminx jien u rrid inħassar, mhux ġast ma nemminx u kulħadd jagħmel li jrid. So, Mela, insomma, dan kienet ħaġa Dew ikellmuk mbagħad il-ħbib tiegħek per każu bdew Fimni, jgħidulek- tal-klikka jekk tax-xogħol jibdew jgħidu li inti kif f'daqqa waħda issa ġejt ħadd tiġi temmen iktar minna u ħadd jgħid li jenna x'un bdejt naqra l-Bibja jien u ngħidilhom għax hekk u Ġesu għalek u ġifieri kelli dil ħaġa ġo fija li l-aħwax kont qed nagħmel jiena ħanara kif sa nirranġa għax mhux tad-daħ li kont qed nagħmel u da żmien kien għadni ma kontx m'għammet jiena. U l-gwerra komplet, għalfej komplet il-gwerra, għax ix-xitan ma jaħmilx li inti midlam ħadd tidħol fis-saħna tagħha. Allura it-torment bil-lejl żdied ħafna iktar u ħrax. Pereżempju ġieli kont inkun rieqed, ma nafx kemm il-darba ġrat li eżatt, imma kont inħoss xi ħadd jirfisni letteralment, jiġifieri nkun rieqed fis-sodda u inqum u ma nistax niċċaqla u nħoss il xi ħadd mhux darba ġrat li dil-ħaġa u qed ngħidax perswas li hawn nies oħrajn li ġieli ġratilhom u nemnek. taħsibx li tkun ġrat lilek biss jew li qed timmaġina letteralment ix-xitan ma jippermettix li xi ħadd ħajoħroġlu minn taħt idejh, dejjem ħajkun hemm konfrontazzjoni, dejjem se jkun hemm ġlieda u Brader għadek ma tafx kemm rajt features biex nara li ma feature ħanamel u dan il-filmat li għamilt illum, qisu jaqbel ma tiegħek għaxirat. hekk ġiju. Ġifieri qed tikkumplimenta ħaġa tikkumplimenta l-oħra. Xi ġmiel, xi ġmiel. U Kompli, brader. naħseb ġieli anke ħassejt xi ħaġa ma jdejja qabel il-mamudija, ma li xi ħadd jirfisni ħassejtha żgur u mhux darba. U kont nispiċċa nibda nipprova ngħid Ġesu ma nkunx nista' ngħidha u fl-aħħar jirnexxilek tgħidha kif tgħid Ġesu ikollhom jitilqu. Insomma, u bad bdejt ngħid, alright, issa x'ħan nagħmel, ħan nerġa' nibda mmur il-quddies, x'ħan nagħmel għax speċi l-aċedejt issa ma nistax ħanoqgħod. Trid tixxierek u Xi ħaġa tittamel. U insomma, u ntellaw innizzel u naqra x'inhi l-verità, x'jgħid Alla vera, jekk nistgħux kif tkun ir-reliġjon kif inhi, eċċetera, eċċetera. U baqgħet għaddejja dil-ħaġa jekk jien qabel kont nemmen ħafna, so tgħid issa x'ħan nagħmel, x'sa nagħmel. U fl-istess ħin ma kelli l-ħadd il min nista' ngħidhom dawn l-affarijiet għax ma kieku tgħid ikollok erba' ħbieb li huma Kristjani diġà jew nies ta' fidi li jitolbu kuljum u jafu fuq id-dinja spiritwali u jistgħu jgħidulek. Jien letteralment waħdi ġol kamra tas-sodda ma nafsa nagħmel naqra fuq l-internet, naqra law u naqra lem, meta kienu jattakkawni u ma x'ħanqbad nagħmel. U insomma bdejt infittex fuq il-Facebook knejjes differenti u hekk x'hawnx m'hawnx u dont intellaw in-niżel bdejt ngħid u issa xi darba mmur jew dik jew ta' u spiċċajt darba minnhom irnexxieli nsib il-kuraġġ li niġi fil-Knisja fej tafni inti fej tammit. Gospel Praise Center. Ma qatx naħliħin mill-ewwel għatlu kif ġi kellimni għatlu jiena rrid nitammet għatlu mhux inbilli x-xitwa tittammidni għax il-kliem ta' Ġesu huwa ċar li titwielet miġdejt fl-ilma u fl-ispirtu. Mela daqshekk jekk Ġesu għalhekk irrid nagħmilha issa. U l-pastor sintendi ma qallekx le ma qallix li wara ftit. Għax għalli hemm xi ħadd irid jitammet titlu Maltin u tgħidx kemm fraħ. Sattant jien kont lant qajt miegħek jien. Mhux gorġej darbtej jew il-Knisja. Ma mill-ewwel naf li rrid titammet. Għax dil-ħaġa speċi orajt, mela sa Ġesu vera, mela orajt, x'qal Ġesu għalhekk orajt ħanobdi għax nemmen u vera ma nistax niċħad li vera. 16-16, min jemmen u jitammet jisalva. U bdejt ngħidlu, orajt, mela jekk vera jekk fismek tagħmel idek fuq il-morda u dawn ifiqu jew f'isem Ġesu jitkeċċew ix-xjaten, orajt, mela di vera, di rrid naraħħa. Trid tesperjenza. Trid issir ta' vera dil-ħaġa mhux Ritta. xi ħaġa li titgħallem blamment meta tkun żgħir
u daqshekk. Eżatt, mhux bħal xaħda tal-papagal ngħidilha jien. Kienet xi ħaġa li orajt, ma issa irrid nimxi wara Ġesu ta' vera. Orajt, fil-bidu ma tkun taf xejn, literalment, just. U insomma, u fil-Magħmudija qabel ma midni, jew qabel ma midni jidirli l-ewwel darba li ġejt inkellmu actually għatlu li jien għatlu li qed lilek u għatlu id-nubieti kollha, għatlu jien kont nagħmel hekk, kont nagħmel hekk, kont nagħmel hekk, kont nagħmel hekk, kont bniedem razzist, insomma, kont nagħmel ħafna affarijiet ħeżiena u għatlu jiena irrid nitgħammel, għatlu ma rridx ma nistax nibqa' kif qiegħed. Insomma, għalli rajt nitgħamdu hemmhekk ġo swimming pool u tagħmmet Fl-indoor pool. fis-6 ta' Deċembru ta' 2016 u ishu minn hemm beda Il-protest tiegħek. li sa tant kien għadni mhux ċert tgħid x'ħammur immur kif kont qabel nimxi bħala Kristjan. U kien ikolli ħafna mistoqsijiet u ħafna dubji, infatti fil-bidu dejjem li l kont insaqsik lil oħt oħra fil-mulej kont inkollu nsaqsi biex dal-ġuħ u nar li jkollok ġo fih qabel ma ssiba l-verità ma jkollokx paċi, ma tistax toqgħod. Meta kont ġejt ngħidlek xi ħaġa jien għax niftakarni l-Ispirtu Santu kien hekk tambuttani għal fuqek. Dik l-ewwel darba li konna bdejna nitkellmu aħna. Jista' jkun kont kellimtek xi drabi qabel ma nafx. Dik li kont ġejt li inti kienet waħda mill-affarijiet li kien fadalli li speċi ngħid imma x'ħan nagħmel jien mħammur il-quddies x'ħan nagħmel. Għax niftakarni jien kont insejt ġejt ngħidlek imma naf li jiena battu ġejt u ġejt inkellmek u domna nitkellmu niftakar. Domna. U kont ħadd pjaċira pjaċira wkoll għax Malti qed tifhem inkun nista' nesprimi iktar u nxandar meta nkun bil-lingwa tiegħi jien. Insomma, dak li ġejt li inti li Alla ma jammarx f'tempji magħmula bidejn il-bnedmin. Semmejta wkoll. Kienet l-aħħar ħaġa pending li kelli li ngħid imma x'ħan nagħmel, limi triq tiegħi. U insomma, jien dak iż-żmien meta tagħmmiet building up to that konti qed nipprova mmur naħdem barra minn Malta, ovvjament ma kellix pjan li ngħix tajjeb. Ħan waqfek ħanila fuq xiex biex norjom il-telespettaturi li l-mulejn edha b'kulħadd. Ġifieri dan mhux xi ħadd batu fil-Knisja mhux fejn kont għadni jiena fejn attendi. Ġifieri il-mulej, ġifieri igwidaħ kien waħdu qed ifittex fuq l-internet u jiggwidaħ. Ġifieri jien jekk li l-mulej għalli mur fuqu u għejdlu hekk. Inkredibbli l-affarijiet ta' kif isiru, emnuni, għax jiena jien ma nkunx naf x'inhu għaddej, minn l-Alla bħal dik is-saħħara. U jien minix Alla ma nkunx naf x'inhu għaddej minn moħħok, imma l-mulej igwidani biex jien niġi ngħidlek ara kemm iħobbna l-mulej. Anke l-mistoqsijiet li jkollok itambru ġo fik. Daqshekk. Inti tkun tafhom u. Eżatt. U di kienet waħda mill-aħħar affarijiet li kelli dispeċi ngħid orrejt mela issa din it-triq xtejt il-Bibja xi jgħid Alla orrejt obdi mela jekk dak Alla tiegħek, jekk Ġesu tiegħek, obdih. M'hemmx mhux ma tistax tagħmel kompromessi. Eżatt. U għall-ġittana wkoll. Eżatt. Affarijiet sbieħ dawn. Dak kien il-bidu li tagħmmiet tista' tgħid bil-biża kważi, għax ngħid rrid nitgħammet, qabba tagħmidni issa ma kontx ilni naħsibha, literalment titgħammidni issa. U kont se ngħid xi ħaġa nsejt. Sorry waqftek, li rrid ngħidilhom ukoll għadkom ma tafux għas-suppost li tagħmlu kbar, għax l-ewwel irridu nemmnu u mbagħad li tagħmlu. Jekk għadek ma tagħmilx, għadkom ma tafux qegħdin titilfu din xi ħaġa oħra, għax dak li ħassejt jien naf li nżiltem u tlajt il-ferħ u l-biki bil-ferħ. Ma nistax nfihem, ma nispjega, tridu taqdu minna.
Ftakarx frittejt? Ftek jiena, sorry. Kont qed tgħid inti mbagħad, inti it-triq tiegħek u ma bdejt tiġi għal Bible Studies ukoll? Ejja, ftakarx kont ħanejt. Orrej, dak l-ewwa. Isu minn Novembru 2016 le, jien kont qed nipprova mmur naħdem barra minn Malta. U ovvjament, actually mhux minn Novembru, minn ħafna qabel mis-sajf meta kien għadni bniedem tad-dinja li ngħix ċertu lifestyle. Ovvjament dan ma kienx pjan tajjeb, kien pjan kemm ħangawdi, kemm sa nagħmel hekk, kemm sa nagħmel hekk, kemm sa nidneb bil-Malti. U ma rnexxilix immur barra minn Malta, dal-kontratt li kellhom jagħtuni ma tawulix u grazzi mulej li ma tawulix għax ma kienx ir-rieda tiegħu li mmur nipprova naħrab lu x'imkien ieħor. U insomma bdejt naqra nitgħallem, nipprova nimxi ta' disċiplu. Sa fil-bidu tkun letteralment ma taf xejn, so ma ssirx qaddis ġurnata. Le, sir qaddis fis-sens bħala. Meta inti dak il-ħin insirt qaddis, għal dak li tfisser qaddis mhux għax għandna xi raġġiera, mhux għax aħna perfetti, imma aħna aċċettajna lil Kristu. Aħna qaddisin, brother. Qaddisin, mhux għax jabdigana xi ħadd. Minn hawn irridu nsiru qaddisin aħna. Jiġifieri nimxu wara Kristu, nsiru dixxipli tiegħu. Dak li tfisser li tkun qaddis, ġifieri żbalji nibqgħu nagħmluhom għax aħna umani. Imma għandna triq issa, għandna triq li nistgħu mmorru għand il-mulej, għand il-missier u nitolbuh maħfra tal-li nkunu dnibna. Fisem Ġesu ammen. U dak il-ħin. Mela. U insomma wara li kont kellimtni inti dik l-aħħar ħaġa li Alla ma jammarx ġo tempji magħmula bidejn il-bnedmin. Taf ġieli meta tkun bej mqajjem u bej rieqed, tkun isek jew ħatqum jew għadek ħatorqod dak il-ħin, smajt vuċi tgħidli darbtejn, wasallek il-messaġġ. U għedt mela orrejt, mela jiena setild ġo dil-knisja fejn qalt li dil-persuna mela dik hija triq li rrid nimxi fiha jiena. U kemm tisimgħu ċaru? Għal-grazzja tal-Alla meta tkun qiegħed biex tagħmel deċiżjoni kbira tkun ċara l-ħaġa biex kemm jista' jkun tevita l-iżbalji għax l-iżbalji jista' jiswew qares. Eżatt. Imbagħad l-konsegwenzi aħna għalhekk ma jkunxu. Ġibdek minn ħafna ħażin, mbagħad mhux ħajħallik bla gwida, bla direzzjoni, bla. Mela, ħanaddu għall-aħħar testimonjanza tiegħek wara dawn ir-riklami. Ibqgħu hemm ħalli naraw issa il-proċess tiegħu fil-mulej. Xi ġmiel kemm iħobbna l-mulej. Riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Kemm nieħu gost ngħidha il-verità hi Kristu. U dan il-programm għalhekk qed taraw fi-spiritu wieħed xi ġmiel il-mulej kif jaħdem fina. Brother, inti mbagħad meta inti tammit tu hekk, bdejt tgħidilhom il-ħbieb tax-xogħol? Kif tgħid nobdi milli għaj Ġesu li kif nsiru dixxipli aħna rridu nagħmlu d-dixxipli. Għax mhix ħaġa faċli fejn inti kont li, għax inti għamilt hekk, mela fil-li tidaj u fil-li hekk u fil-li hekk u fil-li issa tammit
Mhux tal-li ma temminx issa qed timxi t-triq tiegħu. Eżatt. Fit-triq tiegħu. Ġesu sewa qal li u t-triq il-verità u l-ħajja u m'hemmx triq oħra. Ġifieri u dejqa hija triq, m'hemmx ħafna toroq jew tista'. Kellek persekuzzjoni? To be honest, kultant jitku daqsxejn bija tax-xogħol jew hekk, però persekuzzjoni kif jagħmlu ċ-Ċina jew il-Korea hekk mhux xi ħaġa li sofrejt għall-Vanġelu jew hekk ma hija mistennija li min ma jaqbilx miegħek ħajjiċċellinġjak jew ħajjitħaq bik, imma mhix għadni ma għaddejx mill-affarijiet li għaddew nies oħrajn. Minn dak iż-żmien bqajt mbagħad fl-istess xogħol. Minn dak iż-żmien minn meta tammiet u mbagħad kont għamil żmien waqaft mix-xogħol. Għamilt qisu sena ma naħdimx, nevanġelizza, nkellem in-nies, nitlob mal-morda. Stenna. Waqaft mix-xogħol biex tagħmel dan ix-xogħol. Isni Wow! Il-ħaġa mhux tawaw ta' mhux għalhekk katta. Le, ma wow mhux int, wow kif jaħdem il-mulejfina. Il-ħaġi li. Mbagħad huwa wow li aħna nobduhu. Eżatt, aħna kmandati fl-aħħar mill-aħħar li nagħmlu d-dixxipli li nxandru l-kelma li navvanzaw is-saltna tiegħu, ġifieri jekk jiena ħassnejt jien m'għamil xejn tajjeb f'ħajti x'għamil tal-ħadd ieħor, x'għamil tajjeb, dejjem jiena kemm ħammur tajjeb fl-eżamijiet, kemm ħa navvanza fix-xogħol. Mirakli, rajt? Rajt mirakli, iva. Pereżempju darba kienet ċemplet li persuna li saret taf b'waħda li kienet qabżet erba' solari u spiċċat ovvjament l-ITU mfarka. U konna għamilna kważi ġimgħa immorru xi 4-5 min-nies nitolbu fuqha l-ITU, nitolbu biex ma tmutx u biex isewwiha għallax erba' solari tiġi mfarka. Jiġifieri snien għam tellajn ġo saqaf ta' ħalqa, hawnhekk l-għadam ta' hawnhekk mifquh il-ġewwa, ligament imqaxtin, diżastru. Wara ħabta bħal. Insomma, nitolbu jiena u xi ħbieb oħrajn minn tiegħi li ilhom Kristjani iktar minni. Ħutek ġifieri. Eżatt, u bdew ġejjin il-mirakli, pereżempju jekk il-fiżjoterapist kien ġifieri salvat, sorry ta' din imbagħad ma bqajniex f'kuntatt magħha fieqet. Alright. Pereżempju jekk kellha sniena imdaħlin ġo saqaf ta' ħalqa, bdejna nagħmlu hekk, nitolbu ma' wiċċa u jibdew niżlin f'posthom overtime. Jew pereżempju kellha ligament minn saqajam qaċtin. Wara ftit xi il-fiżjoterapist ġie jiċċekkja la saqajja l-inti miraklu dan żgur issa tista' tibda. Għalhekk qed insaqsik jiena. Sew kien hemm mirakli. Dil persuna ma tqajniex magħha. Ma jimpurtax. Telqet mill-pajjiż u meħe mirakli jiġru anke ħelsien mill-ispirti ħżiena. Kull ma qal Ġesu veru dik il-ħaġa nixtieq ngħid li lill-Alla ħuduh bis-serjetà għax dak li qal fil-Bibja veru jekk temnu bil-fidi u timxi fih huwa vera. So jien qed ngħidha lil ħaġa għax din il-verità mhix qed nivvinta storja. Eżatt. Mhux l-iskop li tmur fuq it-television tivvinta storja, jiġifieri dak li kħenna lija u ħabni minkejja id-da kollu li dajt, ovvjament jien kien ħaqni l-infern bla dubju nammetti li xorta ħenna lija u għamilni tiegħu hija xi ħaġa li qiegħda l kulħadd bil-fidi. Jekk taqra l-kelma talla tibda tibdlek. Il-kliem ta' Ġesu huwa spiritu huwa ħajja, jiġifieri iktar ma tieħu minnu iktar tinbidel. Dak huwa li kelli għalilna rridu nieklu. So nibqa' ngħidha jekk Ġesu qal xi ħaġa u r-rieta rejjiet mela jekk tidħol fis-saltna tiegħu tagħmel xi jgħid hu mhux tajt inti jew xi jgħid ħadd ieħor. Qal dak li qal, emmen u imxi warajh. U għal-ġid tagħhom Eżatt, għax ħalli nsalvaw biex ingawdu għall-eternità biex ma mmorrux l-infern. Dik li rrid ngħid li l-kliem li għad qabel rrid nibilha għax jien konti qed ingerrex. Infatti Ġesu waħda mis-sentenzi li qal mimma jiġborx għalija qed iferrex. Sa jien konti wieħed minn dawk li nferrex. So ma rrid
irrid naħdem għas-saltna, issa mhux Trid tgħid talba l dawn li qegħdin jaraw din it-testimonjanza tiegħek. iva Ejja li tolbu. Missir Qaddis f'isem Ġesu Kristu nixtieq nitolbok għal kull min qed jara dal-programm u insomma għan-nies ta' Malta kollha rieli għax dik hija l-udjenza li għatihom il-grazzja Missir Qaddis ħenna lihom kif ħennejt għalija li jien kont midneb kbir u kont għadu pubbliku tiegħek, għadu dikjarat tiegħek li ngħid li nobodok. Xorta ħennejt għalija u għamiltni tiegħek Missir Qaddis u għalhekk nitolbok f'isem Ġesu Kristu li tagħmel l-istess għan-nies ta' dan il-pajjiż li tagħtihom il-grazzja li jemnu l-kelma tiegħek, jemnu l-Vanġelu tas-Saltna, jindmu minn dnubietom indiema li twarrab id-dnub. Tihom il-grazzja wkoll Missir Qaddis li jitwieldu mill-ġdid fl-ilma u fl-Ispirtu u jirċievu l-Ispirtu Santu biex jimxu bħala it-tfal tiegħek fuq din l-art Missir Qaddis. Iva mulej. Din it-talba tiegħi. Amen, f'isem Ġesu, amen. Iva mulej. Xi ġmiel. Inti u titlob dejt nara kemm kont jiena nitlob il-mulej biex ikolli programm u nxantru. Mhux Malta biss. Mal-Maltin kollha ta' madwar id-dinja x'issa dal-programm ukoll ikun fuq YouTube. Min jifhem bil-Malti. Min jifhem bil-Malti u min jaf. Il-mulej meta kienu qegħdin jitkellmu in tongues l-apostli u meta aħna nfaħruh ukoll hemm min jifhimna. Ġifier kemm ma nkunux nafu aħna bl-ilsna, ma nkunux nafu x'qegħdin ngħidu. Jiġifieri ma tistax tgħid il-mulej kif immexxi. Fakkartni wkoll f'xi ħadd li kont intqajt miegħu wara x-xogħol waqt ix-xogħol fejn kont qed inkanta. U bat li messaġġ kien wara 4 snin. U qalli Filisjen tiftakar min jien għajna nitkellmu għamilna xaxi l-4 ta' filgħodu, nitkellmu jien ngħidilhom fuq il-kelma tal-Alla. U kien għalli nista' sirt born again, jiġifieri ġralu bħalek da beda jfittex għalli ma satanisti kun, buddisti, għalli kollha għoddejt daka, għalli ma jmridni l-mulej u hemm sabni. Jiġifieri sar born again u koll wara 4 snin bat li dan. U l-ferħ tiegħi jiġifieri taqtawx qalbkom, dment li jkun hemm il-ħajja, imma llum hawn u għada ma nafux. Ġifieri tħallux għall-għada. Għatu ħajjitkom lill-mulej, ħassa titilfux dan il-benefiċċju, din il-barka, din il-grazzja mingħand Alla tagħna. Alla wieħed hawn. U Spiritu wieħed hawn, u Ġesu wieħed hawn. X'toqgħodu attenti biex jiftħu l-Bibja ħalli ħadd ma jqarraq bikom, speċjalment ix-xitan. Mela grazzi, jirħan għaddi għal-kanzunetta tiegħi li jisimha The Stranger. Imma nixtieq nispjegajlkom naqra din kont għamilta f'dal-album għal dawk in-nies ukoll li għadhom ma ċċettawx il-Kristu jew kellha ma jafuhx il-Kristu jew għalihom huwa stranġier, barrani. Għan nispjegajlkom naqra. Araw xi ġmil ta' kliem għandna għax huwa ispirat ukoll mill-Ispirtu. Barrani li ma tafx stabbilixxa ħajtu għalik u miet fl-agonija silenzjuża u tal-mistħija jaf li qarraqt li gdibt u sraqt. Iżda dan il-barrani dal-istranġier għamel dan kollu biex jieħu tortu fuqu. U waħħa fuq il-qalb ġentili tiegħu is-saħta tal-mart tal-bniedem. Huwa għamel lil kulħadd biex iħarsu lejhom infushom u jaraw. Ġifieri dik hemm qiegħda alla volja tgħid inti ma temmix balla kif ġralu hija fil-mulej, ġifieri kien qed jgħidlek u jiġħad il-Alla, imma xorta ara kemm iħobbna l-mulej ta'. Huwa fetaħ in-nażba maħsuba għalihom biex teħlishom. Għalina wkoll qegħdin. Ġifieri dik in-nażba mingħand ix-xitan biex naqgħu f'dik u hemm inkunu f'dik il-katina hemm huwa ħelisna minnha għal dawk li sa jemnu.
Umbat fin-nofs stejtek, issa m'għandik bżonn biża, m'għandik bżonn mibeda u ma tistax tuża l-flus biex tilab il-logħba, ġifieri tista' mhux tħalli flus wara biex jitolbu għalik, għax inutli, Alla ma jinxtarax, minn hawn irridu nsalvaw. Mela, qabel ma mmutu. Issa, u jafu koll is-sibiet tiegħek, jara d-nubiet tiegħek, jaf dak li għamilt. Huwa jrid jimlik bl-imħabba kbira tiegħu. Iżda l-ewwel trid terġa' titwielet mill-ġdid minn fuq. Dik li hija importanti mhux terġa' ġifieri trid titwielet minn ġdid. Bl-ispirtu u fil-verità u bl-ilma. Mela, issa, imbagħad fl-aħħar l-aħħar strofa ħaddur fuqi. Jiena x'inhuwa jew x'kien dal-barrani. Il-barrani minn maxtura m'għadux barrani għalija. Indawwar id-direzzjoni tiegħi lejh u rajt li dik li mħabba qed tleq b'mod qawwi f'dinja infestata b'mibeda. Imma d-dawl tiegħu qawwi wisq. U l-mewt mhix l-għeluq tal-bib għax issa l-bib infetaħ kemm għalija, kemm għal-ħija u jalla jinfetaħ għalik ukoll dan il-bib. Il-portiera ċartet issa fetħinna l-bib il-mulej biex nidħlu għal għandu permezz ta' Ġesu Kristu. Isimgħu għad il-kanzunetta. Silent agony and shame, knowing how you cheated and how you lied and stole, yet the stranger did it all to take the blame. He took upon his gentle heart the curse of man's disease. He made men look inside themselves and see. He sprung the trap designed to set them free. Now you don't need fear, and you don't need hate, and you can't use money to play the game. Now you don't need fear, and you don't need hate, and you can't use money to play the game. He knows your thoughts, he sees your sins, he knows what you have done. He wants to fill you up with his great love. But first you must be reborn from above. Now you don't need fear, and you don't need hate, and you can't use money to play the game. Now you don't need fear,
stranger to me now. I turned to his direction and I saw that love is shining brightly in a hate-infested world. And death is not the closing of the door. And death is not the closing of the door.